twilit fit-2 ta' Marzu tal-1929. Ġifieri l-ewwel nofs tas-seklu li għadda. Missieri kien sakristan, kien għamil żmien anki l-Amerika, ġifieri kien jaħdem mal-Ford, ma nafx kienu 4 snin jew iktar. Imbagħad insomma ġie rtorna raħal twelidu l-Arb, kien għamil żmien kien sakristan ta' Pinu, imbagħad kien anki sakristan fil-parroċċja tagħna u anke ma nafx kemm il-sena dam ħafna żmien. Ommi kienet mara tad-dar, spiċi missiera kien ħaddiet, kellha ħut anke diġà żewġ saċerdoti u ġifieri aħna hekk trabbejna, kunna ta' sikwit immorru kunna ngħidu għand in-nanna fejn kien hemm żewġ qassisin tiegħi tiegħi u kienu ħafna kutba, kien nieħu gost anke nqalleb dak il-kutba qudma antiki li kellhom. U raħal kien raħal kwiet, pereżempju żejjed ngħid li karozza waħda kien hemm tat-tabib sewwa, x'inhi semmi karozza d-dejn ngħidu t-tabib wasal jew t-tabib ħireġ. Il-bqija llum intri llum bil-kemm tista' żomm l-ħsejjes tal-karozzi li jkun hemm bil-lejl u bin-nahar. Toħodni lura għamlet kien għadni żgħir. Kienu żminijiet sbieħ, fis-sens li konna nilagħbu bil-libertà kollha anke fit-toroq, anke fl-għeliqi. Insomma, ma naħsibx li kont tifel kwiet ħafna jien, għax mhix l-ewwel darba li kienu jċanfruni. Insomma, imbagħad matul il-gwerra konna nilagħbu anke ta' soldati, noħorġu fir-raba, funna xi grupp ta' xi 10 jew 12. Il-bdiewa kien hemm min jiggustana, jara nilagħbu, kien hemm anke min jinkurla għalina għax jafġu li kull mandi tufżal ċafalsu, jafġu kollox. Imma kien hemm razzjoni kattolika, kienna mmorru kull nhar ta' ħadd bħala aspiranti, bat insomma kienna naħdmu anke fuq il-palk, dint ħafna drabi, kien għadni anke tifel, meta bdejt naħdem fuq il-palk. U insomma konna għattaw mhux ħażin, bat sintendi l-iskola u l-knisja. Kien anke abbati, niftakar il-pritka tal-milied, għamilta xi 3 darbiet sewa. Insomma, l-ewwel darba waħda rripetajt l-istess pritka, ma tkun waħda ġdida. Imma jiena ngħid li kollox ma kollox kienet tfulija ħienja. Għax anke fil-gwerra raħal tiegħi kien hemm kellhom il-qamħ, allura ma nix li bagħtejna bil-ġuħ, mentri bejn postijiet oħra aktar Malta milli f'Għawdex, fejn fil-gwerra sufrew anke l-ġuħ. Mentri aħna xi ħaġa bejn tipproduċi l-għalqa u bejn dak ġifieri għaddejnija mhux ħażin. Jiena meta bdejt imur l-Lyceum jiġifieri f'Ottubru tat-39, bdejt il-gwerra, faqet il-gwerra, u meta spiċċajt imbagħad fil-45 u għamilt il-ġisiji, il-gwerra waslet biex tispiċċa. Il-palk inħadsem fil-palk. Imbagħad anke kienna noħorġu aħna għalina fis-sajf id-dwejra, bil-mixi tinżel u bil-mixi titla' hemm, imma għalina kienet meta tmurru d-dwejra u naw mhux naf jien. U imbagħad anke nagħmlu il-ballun tal-azzjoni kattolika kien hemm ħafna logħob indoor games, nammurru hemmhekk inqattaw forsi sija jew hekk. Naħseb li konna ngħadduha mhux ħażin. Anke dak li huwa logħob u dak li huma rikreazzjoni, ma ngħidx li kienna nieqsim minnha. Nhar ta' Sibt, meta kien għadni tifel, din ġelijetta, kont immur kelli tziju ħaddiet, kont immur ngħinu jew intelfu insomma, ma jiġifieri kont noqgħod nifstan armi jew dari kienu bil-manfa hemm, id-dawwar hekk biex tal-da. U naf li l-lummi kien għalila għalla tajt nħarġu bħala għalax għamdu inklazzjonar ħaddiet, għallu forsi nista nispondi kum għalħarġ jisqof, forsi konti kun ħaddiet, sew. U dan forsi aħjar ħaddiet tajjeb, billi jisqof nofskedda, jisqof. Kajman, sew. L-għamil dawk is-snin kollha ma nasibx li kollha. Ma insomma, però xenti Jina twilit. Tajjeb, issa mhux ħanerġgħu nisimgħu it-tieni darba, ma għaw xi ħadd għarafha din il-vuċi intom it-tfal. Għaraftu minn qed jitkellem. L-isqof? L-isqof Anton? Mhux l-isqof Anton. L-isqof ieħor, isqof ukoll. X'ismu? L-isqof qiegħed hemmhekk għandu l-istatwa hemmhekk. Qiegħed hemm. Sewwa, bravu. L-isqof isa x'hemm miktub? Nicole Kawki. L-isqof Nicole Kawki. Għaw xi ħadd minnkom jiftakru għaw l-isqof Nicole Kawki? Le. Imma tafu milli ma raħal kienu x'veru.
Milli ma raħal kien l-isqof kawki? Mill-arb. Kif taf li mill-arb? Kien qed jgħid qabel, jew stess, kien qed jirrakkonta l-istorja tal-ħajja tiegħu, imma speċjalment meta kien għadu tal-età tagħkom, għalhekk sibnieh dan ir-recording, għax jiena naf illi ħadd minnkom ma jiftakru lil isqof kawki, ara l-kbar li hawn madwarna ħafna minnhom jiftakruh. Imma intom iż-żgħar twelidtu meta hu naħseb kien diġà miet għax hu miet fl-2010. Fl-2010 ġifieri għaddew kemm għaddew snin? Kemm għaddew snin? 13 sena, għaddew 13 years. U aħna ġejnaw dal-ħodu. U stedinna speċjalment lilkom, għalhekk qed inkellem lilkom l-ewwel għadni ma sellimx il-kbar sewwa, hawn ħafna nies importanti madwarna, imma llum intom importanti daqshom. Stedinna lilkom il-klassi tat-tielet sena u tar-raba' sena tal-primarja tal-Arb, l-iskola Karmni Grima. Għaliex aħna nixtiequ li dan ir-raġel mill-Arb li ma kienx sempliċement raġel mill-Arb, kienu kol assejs u kienu kol isqof. Aħna nibqgħu niftakruh, speċjalment intom tar-raħal tal-Arb, mhux veru? Allura qabel xejn irrid ngħidilkom il-festa tajba, għax illum il-festa tal-Arb mhux veru wkoll il-festa propja tal-viżitazzjoni. Sewwa, u peress li l-isqof kawki kien mill-Arb, aħna għażilna wkoll il-ġurnata, l-aħħar ġurnata ta' Mejju, biex namlulu ġieħ, mhux għax għandu bżonn ta', imma namlulu iktar ġieħ, ngħidulu isma' aħna lina inti kont importanti. Għamilt ħafna ġejt il-Għawdex, sewwa, u ġejna hawnhekk biex nikxfu, issa veru diġà mikxuf għax qed iħoss sħana sewwa, imma biex nikxfu biex naraw għall-ewwel darba dan il-monument tiegħu, aħna nsejħulu Bost, sewwa, Bost għaliex qiegħed minn sidru l-fuq, minn qaddu l-fuq sewwa, u dan ħajibqa' dejjem hawn. Ħalli kull min jgħaddi minn dan il-ġnien sabiħ ta' Villa Randil jara dawn il-personaġġi importanti għaw ċejn jiftakar li l-isqof kawki kien importanti ħafna għal Għawdex. Tajjeb, immissa ħalluna ħansellem ukoll xi ftit lill-kbar, tajjeb insellem lilek Eċċellenza, l-isqof tagħna, Don Anton, lilek Ministru, lilek Segretarju Permanenti, lilek ukoll Sindku tal-Arb, u anki lilek Arċipriet, u lilkom kollha mistiedna fost l-oħrajn anki l-artist li ħadmilna dan ix-xogħol sabiħ flimkien ukoll mal-fonderija li ħadmitu, Manuel. U anki familjari u raba u ħbieb tal-isqof kawki. Insellem ukoll lil dawk li qegħdin isegwuna permezz tal-live streaming. Aħna lill-isqof kawki, kemm aħna li niftakruh. Jien kont għadni żejr daqskom ta' niftakru għamil il-braċett, għamil il-grizma tal-isqof, u mbagħad meta kbirt ftit ieħor sirt naf li l-ommi u l-missieri huwa rashom u hu żewwiġhom ukoll sewwa, u meta għalqu l-25 sena miż-żewġin u wkoll ġie jiċċelebralhom il-quddiesa. Ma laħqux għal 50 sena dis-sena, però kull min nisma' jitkellem fuq l-isqof kawki, kliem ta' tifħir biss għandu fuqu. U l-ġid li għamel l-isqof kawki ma għamlux biss għal dawk li jemnu f'Ġesu, għal Knisja, imma għamlu għal Għawdex kollu. Ħanejdilkom ħaġa waħda biss u ibqgħu ftakruha. L-isqof kawki ħadem ħafna biex in-nies tagħna raw ċejn sewwa ikollhom aktar ġejt. Ġejt mhux bil-fors flus, jitgħallmu aktar sewwa, ikunu aktar kapaċi fix-xogħol tagħhom sewwa u hemm ħafna anke liż-żgħażagħ illi meta tikbru l-oħra intom u tmorru tistudjaw Malta. L-isqof kawki ħadem ħafna biex iż-żgħażagħ meta jmorru Malta ikollhom ukoll fejn joqogħdu u jkomplu jistudjaw. Anke lill-ħaddiema sewwa, ħafna kien iħobb il-ħaddiema biex jarhom jaqilgħu il-flus imma aktar minn hekk biex jibnu familji tajbin. Kif tmorru d-dar issa wara llum u ssaqsu lill-ġenituri u n-nanni tagħkom kapaċi jgħidulkom ħafna affarijiet sbieħ fuq l-isqof kawki. Però ħansaqsi ħaġa oħra li intom forsi nnotajtuha. Intom xi statwa tal-isqof kawki jew monument tiegħu ir-raħal tagħkom tal-Arb ġieli nnotajtu. Għax dan mhux l-ewwel wieħed tal qed nikxfu hawn. Diġà hemm statwa oħra tal-isqof kawki. Intom ħadd minnkom ma jgħaddi mill-pjazza tal-Arb. Fil-pjazza tal-Arb qattajtu każ li hemm statwa tal-isqof kawki. Sewwa, mhux wara l-Knisja, wara l-Knisja hemm statwa oħra, sewwa ma mhux tal-isqof kawki, qabel il-Knisja fil-pjazza. Ma ġemp Ajda kif trid int, tinkwitax.
X'hemm fil-pjazza? Hemm mużew le? Hemm mużew. Ta' xi l-mużew li hemm fil-pjazza? Hawn min jaf. Tgħid jgħidilna duna kelli ta' xi l-mużew? Mużew fil-Knisja. Hemm mużew fil-Knisja. Il-Knisja importanti ħafna il-mużewni fil-Knisja, għaliex hemm xi affarijiet tal-isqofu ukoll hemmhekk, esibitej, imma l-mużew jispjega aħjar, pereżempju, ħanedikom kull xem fil-mużew u tajnilu maħna, aħna jiġifieri jiena kont rettew ta' Knisja ngħidlu ta' żejt aħna. Knisja, l-ewwel knisja li bdiet parroċċa dik. Sewwa, issa jien tajthom hemmhekk li fl-antik kien jagħmlu ex voto. Ex voto jkun ritratt. Sewwa, jagħmlu xi ħadd għax salva minn xi ħaġa, pereżempju dan kien ex voto ta' xi ħadd fuq il-baħar kien sejjer. Talbu l-Madonna tal-vizitazzjoni kien taqla ħafna grazzej u għadha taqla. Tant qalet grazzej illi l-Knisja ta' fuq li hemm bħalissa l-kbira ma kienet waqfet għal xi 15-il sena ma kienx hemm flus. Imma nserta qed ngħid l-istorja tagħha jien. Inserta kien hemm Monsenju mill-Mdina illi kellu xi marda talab il-Madonna tal-vizitazzjoni u fejqitu. U wieħed illi jindura l-Knisja ngħidulu taż-żejt bil-fidda. Imma il-kappellan li kien hemm dakinhar marfa l-isof qallu illu isma' flek ma ninduraw bil-fidda. Għax ma nkomplux il-Knisja ta' fuq il-ġdida. Għallu idija tajba. Imbagħad ħaġa oħra ma tafux intom. Reti biddel il-titular ukoll. Dan, għallu le, għallu titular tidu tagħmlu tal-vizitazzjoni għax kien permess tal-Madonna tal-vizitazzjoni li jintum se tkomplu. Taf kiet waqfet il-Knisja, kiet waqfet saċ l-ewwel ċinta. Ġifieri dan meċċi 15-il sena u jiefa kien hemm anke siġar ġewwa kibru. Ġifieri, imma mbagħad permezz tal-Knisja l-oħra, sewwa. Permezz tal-Knisja l-oħra, imbagħad kompletu il-Knisja ta' fuq u llum għandna Knisja sabiħa naturalment. Tajjeb, ma naduna kella għalilna biċċa mill-istorja tal-arb ukoll, l-istorja tal-arb kbira u twila ma nistgħux ngħiduha kollha dalodu, imma fuq dik l-istatwa li hemm fil-pjazza tal-arb tal-Isqof Kawki, duna kelli jiġi l-Isqof Kawki ta' għalhekk qiegħed hawn magħna. Hemm ukoll id-dar fejn kien joqgħod l-Isqof Kawki u fejn għadhom joqogħdu ħutu l-familjari tiegħu. Sawa biex meta tkunu għaddejjin minn hemm, tkunu tafu wkoll li l-Isqof Kawki kien mir-raħal tagħkom kien tifel bħalkom it-tfal, sew trabba l-arb u baqa' jħobb l-arb sakemm miet, sewwa baqa' jħobb l-arb sakemm miet. Issa ħafna nies hawnhekk jafuh tal-Isqof Kawki. L-Isqof Kawki meta kien isqof kellu bżonn lajnuna għax waħdu ma setax jagħmel kollox u kien ikollu dak li jgħidulu segretarju. Segretarju tafu x'ikun? X'jagħmel segretarju? X'inhu x-xogħol ta' segretarju? Jgħin sewwa il-persuna li ikun qiegħed segretarju magħha. U wieħed mill-iktar segretarji li dam żmien mal-Isqof Kawki u jafu inside out sewwa, jafu l-iktar wieħed li jafu hawn naħseb jiena, ma nkunx nisbal jekk ngħidlek, huwa Durrenato. Durrenato huwa qassejs minn Tasannat, sewwa, jgħix Tasannat imma anki kien ħafna snin jgħix qrib ħafna tal-Isqof Kawki. U jien nixtieqek Durrenato dal-għodu, naf li kieku niftaħlek enċiklopedija, sewwa, imma forsi anki għalina li ma nafux daqshekk dwar l-Isqof Kawki forsi tgħidilna xi żewġ aneddoti jekk xi żewġ stejjer ħelwin, naf li kien ċajtir ħafna l-Isqof Kawki, hux veru? Naħseb li nżommu ma l-aneddotu li kien iħobb jgħidu stess meta li s-saċerdoti kien jgħidilna meta tippritkaw ftakru li l-ewwel 5 minuti hija għall-Alla, it-tieni 5 minuti għal ġebel, it-tielet 5 minuti għax-xitan. Jiġifieri, issa b'daqshekk ma jfissirx li wieħed m'għandu xi tawwal daqsxejn, imma jiena xejn qaluli biex ngħid żewġ aneddoti, jiena ħaġa li nixtieq ngħid hija li tkun ħaġa sabiħa u dawn it-tfal il qudiem forsi xi ħadd jispiċċa l-università, diġà saru diversi studji fuq ix-xogħol u l-ħidma tal-Isqof Kawki,
fosthom letteratura, ħidmiet partikolari maż-żgħażagħ u affarijiet oħrajn, kun ħaġa sabiħa li xi ħadd jiddedika u jagħmel studju profond fuq il-ħidma soċjali kemm fit-tagħlim kif ukoll anke b'affarijiet konkreti bħal housing u affarijiet oħrajn tal-isqofkaw kif il-konfrontaw xina għax qalu li jista' jkun xi ħaġa daqsxejn serja u xi ħaġa daqsxejn battuta. U allura ħadd meta ġie mogħti x-xirka ġieħ tar-Repubblika dak iż-żmien kien għadu Serentini Mamo u l-Arċisqof Merċieqa mbagħad it-tielet wieħed kien l-Isqof Nikol Kawki u kien tawlu fit-13 ta' Diċembru tal-2005. Allura meta ġie biex il-President jagħtih jiġifieri dan il-ġieħ, qallu dan huwa ġieħ li qed jiġi mogħti lil-lawċin kollha. Il-dawk lawċin kollha li batew biex setgħu jiġu jaħdmu Malta, li batew biex setgħu jiġu jistudjaw hawn Malta, li batew biex setgħu jiġu jikkuraw ruhom ġewwa Malta. Allura dan huwa rigal li iktar mill-lili personali jiena nqisu lil-lawċin kollha li għaddew minn din id-tbatija. U fl-istess ġurnata, ovvjament, u kien akkumpanjat anke minn dawk li huma l-gwardji tal-President, insomma, wieħed minnhom kellu r-responsabilità li jissa jurilu kif għandu jilbes dawn il-medalji. Għax kien hemm xi jerba jekk għadni niftakar tajjeb. Allura dana bil-attenzjoni kollha beda jispjegalu għallu dinna fuq il-povru tal-ġlek. Din meta tkun xi ħaġa sollenni b'dik iż-żigarella, allura dak. Allura x'in iddeskrivilu kollox fid-dettall, l-Isqof Nikol Kawki dar lejħu għallu nimporta nagħmellek mistoqsija, għallu fil-puġama x'kien niġi biex norqod, xirrit nilbes. U dak baqa skantat għallu ma nafx ta' għallu hekk fxiltni, imma mbagħad bida jitbissem, għalu li biex noqgħod attent għax toħroġ b'xi waħda u tidħak għallu ma irnexxielek taqbadni, jiġifieri imma naħseb kienet anke ħaġa li jagħmel għax f'dawn l-okkażjonijiet ma tantx kien ikun biex ngħidu hekk f'postu, jiġifieri fl-ambjent l-abidat li kien iħobbu. Imma dik kienet jiġifieri aneddotu nieqaf hawnhekk ħalli ovvjament ma nieħux iktar żmien. Grazzi Dur Renato, aħna nittamaw illi fil-futur u mhux imbiet dawn il-ġrajiet kollha, speċjalment dawn l-aneddoti ħelwin dwar l-Isqof Kawki li jikxfu l-personalità tiegħu, jikxfu l-veru hu għaliex altru taraħ forsi f'sitwazzjoni jew f'okkażjoni pubblika. U altru n-nies li kienu jafuh mill-qrib dawn jiġu anke miġbura u pubblikati ħalli iktar nkomplu nfakru lil dan il-bniedem kbir li huwa veru benefattur ifisser xi ħadd li jagħmel ħafna ġid lil xi ħadd. Benefattur kbir mhux tal-Knisja biss, imma ta' għawdex kollu. Tajjeb, ma rridux ninsew, intom ħadd minnkom laqqas ma jiftakar li l-Papa Ġwanni Pawlu II, illi meta l-Papa Ġwanni Pawlu II sewa llum qaddis ġie għawdex sewa, l-Isqof Kawki kien illi laqgħu u dawru u ġie miegħu ta' Pinu u tela miegħu il-katedral, u anke meta reġa' ġie t-tieni darba u kollu kien għadu isqof. F'dawk 38 sena li għadda bħala isqof mhux ċajta, dam 38 sena, 38 years imexxi d-djoċesi, ma nawguralekx li d-dom daqsejk jiena. Għaliex qed ngħidlu hekk mhux għax mhix xi ħaġa sabiħa ta' imma biċċa xogħol kbira, pejs kbir biex tmexxi l-Knisja kollha u veru. Allura f'dawk 38 sena tistgħu timmaġinaw kemm ġrajiet seħħu, kemm affarijiet ra, kemm kellu wkoll problemi, jaffaċċja problemi għax mhux kollox kien wartu żgħar sewwa, imma ħaġa nixtieq insemmi kemm saċerdoti saru saċerdoti fi żmienu sewwa u sallum għadhom iħobbuh u jirrispettawh. U wieħed minn dawn is-saċerdoti kien l-isqof li għandna llum. Sewwa, Don Anton kien wieħed mis-saċerdoti illi ġie ordnat saċerdot mill-Isqof Nikol Kawki. U mhux hekk biss, l-Isqof Nikol Kawki mbagħad kompla jafdalu aktar xogħol fid-djoċesi sewwa. Allura sa nħalli fideh biex anki hu jaqsam magħna ftit xi riflessjonijiet żgħar fuq dan l-isqof li aħna tant inħobbu, li kien isqof mhux qablu ta' qablu sewwa. Jien mhux l-iktar wieħed minn li hawnhekk minn nies li hawnhekk li kont nafu, però kelli x-xort li ngħix miegħu almenu għal 10 snin. Għal 10 snin taħt l-istess saqaf bib ma bib.
Hawnhekk hawn u xek ħoħduna killi hemm Hutu insellmilhom minn hawn, Terezina u Ġemma u Morris li jilmulej Emilion Blomor u xek. Insellem ukoll lill-Fader Renato li huwa s-segretarju tiegħu għal tant snin u allura l-iktar li jafu. Fader Edila ħadem miegħu spalla ma' spalla għal snin twal. Dun Tarċies li kien segretarju tiegħu wkoll u xek Dun Tarċies. Għal snin twal ukoll, ġifri. U ma nistax ma nsellimx il-Mr. Joe Bsajla li min jaf kemm għamlu programmi flimkien fuq ir-radio, ġifieri, kieku Mr. Bsajla kellu jirrakkonta mhux dak li qal fuq ir-radio, ma dak li qal wara jew qabel, naħseb illi ma nieqfu qatt. Kelma żgħira ħafna fuq l-esperjenza tiegħi miegħu, kont nirrispetta ħafna għaliex għax kont inqisu bħala raġel u assejs intelligenti ħafna, intelligenti, bravo ħafna. U assis għaddejs ħafna. Naf li, per eżempju, l-Isqofkawki ma kellu xejn tiegħu. Dan jistgħu jgħiduh Hutu u Dun Renato mod speċjali, għax kull ma kien ikellu kien jagħtih karità. U jiena li dik hija waħda mill-ikbar xieda ta' persuna libera, persuna li verament tħobb. Ukoll l-Isqofkawki jiena nirrispettah immens għaliex għax kien dak li lilna u lil ta' qabilna tagħna l-possibilità illi niftħu moħħna, li nsifru, li morru barra. Dan ma tixtieq illum kulħadd imur jistudja barra, kulħadd. Imma dan titqejs, pereżempju, 40 sena ilu, 50 sena ilu, meta l-Isqofkawki diġà kien lil qassisejn, lil dawk li qed jistudjaw għal qassisejn, kien jibgħathom barra. Mhux biss wara li jsiru qassisejn jistudjaw, imma anke fil-kors tas-seminarju. U din kienet xi ħaġa rivoluzzjonarja li għamlet ġejt ċertismu mhux biss lill-Knisja, mhux biss il-ħafna nies individwali, imma anke lill-pajjiż. Jiġi dil-lidija ta' ara kemm kien bniedem prefidenti, kemm kien bniedem jara minn qabel l-affarijiet. M'għandix għalfejn inżid iktar, nżid biss ngħid biss l-istima li kelli lejh u dawk il-mumenti sbieħ li kien ikollna flimkien meta jiġi mill-kurja fis-sija u nofs jew fis-satejn, nisbaħħom ġejjejn u Renato u ċekxku s-sandlijiet jew iżraben fil-kurutur tas-seminar ngħid waslu ġejjejn, imbagħad kien jgħaddi kif kienet il-ġurnata, kont nistaqsih xi darba jgħidli xi darba ma jgħidlejx, meta ma jgħidlejx ifisser li kienet tkun ġurnata minn dawk, allura speċi kien qisu jifranka jilej, imma konna nitkellmu ħafna hekk flimkien u għallimni ħafna hekk ħafna l-għaqal ta' bniedem mhux biss intelligenti, mhux biss bniedem qaddis imma wkoll bniedem li kellu ħafna esperjenzi. Għalhekk jiena nixtieq verament nirringrazzja lill-Ministeru għal Għawdex u nirringrazzja lill-artista hawnhekk lil Manuel Farrugia li joġobkom tagħmlu dan il-monument biex verament l-Isqofkawki jibqa' jiġi mfakkar f'nofsna għax inħoss li huwa benefattur kbir. Żgur li Għawdex kellu ħafna benefatturi, imma nħoss li wieħed mill-benefatturi l-kbar tal-aħħar snin huwa dan l-għażejs tagħna Isqof Nicol Kawki. Grazzi. F'dik l-intervista li konna qed nisimgħu minnha fil-bidu, dik l-Isqofkawki għamlu ilu fuq wieħed mir-radijiet. L-Isqof kien iħobb ħafna radijiet, ħadem ħafna biex ikollna ir-radijiet anke f'Għawdex u r-radju l-RTK. Fuq ir-radju tal-Qala ekku u għamilha fl-2009, sena biss qabel ma miet. Kien għadu kemm għala 80 sena u intervistawh u għamlu l-intervista fuq il-ħajja kollha tiegħu. Sewwa, jien laqatna ħafna l-fatt li l-Isqofkawki qal li kien tifel imqarqaġ u ma kienx jiddejjaq jgħid il-verità fuq innifsu, ma kienx raġel perfett, kellu ħafna noqqasijiet ukoll barra l-preġi u kien jgħidhom, kien umli biżejjed illi kien jgħid isma' hemmhekk forsi nqas, anke meta spiċċa minn Isqof għal forsi dik il-ħaġa stajt tagħmel taħjar, jew hemmhekk stajt imxej taħjar. U f'dan l-Isqofkawki anke lilkom it-tfal jgħallimkom xi ħaġa sabiħa, illi ma nibżewx mill-iżbalji tagħna, l-iżbalji jgħinuna nikbru. U jgħallimkom ukoll illi anki jekk aħna wieħed mill-irħula żgħar ta' Għawdex kapaċi nagħmlu suċċess. Intom it-tfal tal-Arb sewwa meta tikbru ukoll kapaċi ssiru xi ħadd importanti, xi ħadd li jagħmel ġid l-oħrajn bħalma għamel l-Isqofkawki li darba kien daqsxejn ta' tifel bħalkom mir-raħal tal-Arb. U kellu ħafna inqas milli għandkom intom sewwa għaliex kien hemm ħafna faqar kif qed jgħidu għex mill-bidu sal-aħħar tal-gwerra, tajjeb it-tieni gwerra dinjija.
Għax l-isqof Kawki kien benefattur kbir tal-Awċin kif għadu kemm qal l-isqof, aħna ħassejna li għandna nagħtu onur b'dan il-bost fost l-oħrajn. U allura nixtieq inħalli l-aħħar kelma lill-Ministru għal Għawdex illi b'inizjattiva tal-Ministeru tiegħu illum qegħdinaw u se jkollna dan il-mafkar ieħor xieraq lill-isqof Nikol Giuseppe Kawki. Fidejk, Ministru. Grazzi, nsellem lilek Aziz Isqof, intom il-koll propju hawnhekk preżenti. Naħseb li bħala soċjetà aktar milli bħala gvern għandna nfakru nies bħalma kien l-Isqof Kawki, mhux biss biex inżommu ħajja il-memorja tiegħu jew biex ngħidu ara dan kien isqof minn dak iż-żmien sa dak iż-żmien u għamel hekk u hekk. Però naħseb l-aktar ħaġa importanti hu sabiex fl-aħħar mill-aħħar aħna u dak li ġejjin warajna ikunu jistgħu jitalmu rigward l-istorja ta' dan il-personaġġ, tal-ħidma li jagħmel u anke wkoll ikun ta' aspirazzjoni għal kull wieħed u waħda minna sabiex inwettqu u nagħmlu affarijiet tajbin għas-soċjetà tagħna. Ma jfissirx li kulħadd irid isir isqof jew kulħadd irid isir hekk jew hekk, imma jfisser li kulħadd jista' jitgħallem mill-esperjenzi tal-personaġġ, mill-azzjonijiet li jkun għamel sabiex propju aħna l-kol kemm aħna nkunu kemm jista' jkun ċittadini eżemplari u aktar minn hekk ngħinu lil ħadd ieħor. Naħseb li anke ħadd gost nisma' id-diversi diskorsi li jirrakkontaw l-esperjenzi tagħhom ma l-Isqof Kawki. Naħseb li fl-aħħar mill-aħħar huma dawk l-affarijiet li jiġbru dan kollu fil-ħidma, fl-inizjattivi tiegħu. Għal daqstant, huwa importanti li anke bħala tfal u aktar il-qoddim tkunu żgħażagħ u l-adulti tagħna niġbru dan it-tagħlim rigward diversi personaġġi importanti ġewwa pajjiżna, importanti mhux għax laħqu xi ħaġa, importanti xi jkunu għamlu affarijiet li jkunu għenu lil ħaddieħor, ikun għenu lil Għawdex, ikun għenu lis-soċjetà fl-aħħar mill-aħħar lil proxmu. Naħseb dak huwa fl-aħħar mill-aħħar ukoll it-tagħlim tal-bibja kollha kemm hi. Jiġifieri dak huma affarijiet li wieħed huwa importanti li jkun jafhom sabiex propju wkoll nieħdu eżempju minn dan kollu. Jiena nirringrazzjakom, nirringrazzja minn qalbi lil-Aziz Isqof, lil-Korja tal-ħidma li tagħmel ukoll ġewwa il-Gżira ta' Għawdex u nkomplu nħarsu l-qudiem għal aktar ta' ħidma flimkien fejn fl-aħħar mill-aħħar l-aħħar jkun li ssir il-ġid in ġenerali lis-soċjetà. Grazzi u prosit il kulħadd. Grazzi lill-artist li qed ikollu wkoll ix-xorti għat-tieni darba propju nassisti għall-inaugurazzjoni tax-xogħol meraviglius tiegħu kif kulħadd jista' japprezza. Grazzi. Grazzi Ministru u mill-ġdid nerġgħu nirringrazzjaw lilek u l-Ministeru għal Għawdex illi raw ukoll li l-Isqof Nikol Kawki jiġi mfakkar b'dan il-mod. Issa jiena ċert li kieku l-Isqof Kawki kien hawn, din kienet kull iktar ħaġa li ma jkunx irid, ma jkunx jixtieq, illi hu jkun fiċ-ċentru, u x'veru Don Renat. Għaliex l-Isqof Kawki kien dejjem moħħu biex iservi l-ħaddieħor u jersaq għal ġemp. Imma llum jixraqlu illi npoġġu lilu fiċ-ċentru u dak li ħanamlu issa. Issa il-monument, aħna s-soltu ġili meta nawgurawx il-monument, u xiek nawgurawx il-monument, ikun motti u xi ħadd jiġbed xi biċċa ħabel u jinkixef. Imma l-Isqof diġà qed naraw hawnhekk f'dan il-post, imma ħambirkuh biex anke niftakru illi din hija xbija għażiża tiegħu u kull darba li ngħaddu minn qudiema niftakru wkoll li kien Isqof tad-djoċesi tagħna. Imma fuq kollox, mhux biex noqogħdu biss ngħidu hi kemm għamel affarijiet sbieħ u kbar l-Isqof Kawki, imma biex nieħdu l-eżempju tiegħu. Issa llum smajtu xi affarijiet dwaru u fl-aħħar qabel nitilqu, grazzi għall-Ministeru, se nqasmulkom ukoll ktieb dwaru sewwa, ktieb sabiħ ħafna bir-ritratti ħalli ssiru tafu aktar, speċjalment intom l-istudenti tal-iskola primarja tal-Arb. Tajjeb, imma l-ewwel ħanassistu ħanieħdu sehem flimkien fit-tberik ta' dan il-mafkar fġieħu. Sintom it-tfal ibqgħu f'postkom sewwa, imma l-Isqof ħajersa aktar qrib. Tajjeb, mela nagħmlu talba ma' xulxejn ta' qabel ma nbierku lil-bost tiegħu
mhux għax għandu bżonn ta' tberik tagħna, iktar il-barka nagħmlu għalina mhux għalih. Biex nifhmu niftakru li hu fl-aħħar mill-aħħar huwa don rigal ta' Alla, mogħti lill-gżira tagħna u mogħti lill-Knisja Awċija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Nitolbu flimkien it-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum, għatina l-lum. Aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni, amen. Nitolbuk Missier tqaddejs biex tbierek din ix-xbija tal-isqof mażul minnek bħala rajta dioċesi li huwa xbija tiegħek bħal kull wieħed u kull waħda minna. Inti joxbok tagħmel lil bniedem bħala statwa tiegħek ħajja fid-dinja. Għatina li qatt ma ninsew li aħna uriedek u li inti tħobbna ħafna. Għatina li nimitaw u li nitalmu u li nimxu fuq it-talim li ħallilna dan l-għażejs isqof mażul minnek. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej jibirek lilna, jibirek l-ewwel xbija tal-isqof, fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Tajjeb, mena prattikament issa il-monument, il-mafkar, il-bus tal-isqof Kawki qiegħed hawnhekk biex kull min jgħaddi minn Villa Randil jarah, issa biċċa xogħol żgħira. Ejdu lil sħabkom kollha tal-iskola. Naf li hawn minnhom ħsibhom fl-eżamijiet bħalissa vera x'issa ġej l-eżamijiet. L-ewwel net itolbu l-isqof Kawki ħajjenkom fl-eżamijiet ukoll ħalli tmorru sewwa. Imma mbagħad tgħidulhom biex meta jkollhom ċans jiġu hawn u intom ġibu wkoll il-familjari tagħkom sewwa ħalli taraw dan il-bus sabiħ ta' wieħed mill-arb bħalkom sewwa tal-isqof Nikol Giuseppe Kawki. Kif qedna fl-aħħar ta' dan il-moment sabiħ flimkien sejrin inqasmu kopja ta' ktieb illi ħareġ xi sena wara l-mewt tal-isqof Kawki, tajjeb li fih ħafna artikli interessanti minn dawk li jiftakruh flimkien ma' ħafna ritratti sbieħ bil-kulur. Intant jiena nirringrazzja lilkom illi oġobkom tilqgħu l-istedina tagħna u tiġu għal din l-inaugurazzjoni. Grazzi b'mod partikolari lill-Ministru illi l-inizjattiva tal-Ministeru stajna nagħmlu din l-okkażjoni sabiħa u grazzi wkoll lilkom illi segwejtuna permezz tal-live streaming. L-odwa tajba l-kulħadd u mill-ġdejt il-festa tajba.